Min se jisabbarni? Min? Ili l-fuq minn 20 sena miż-żewġa. Min kellu jgħidli li dar-raġel li għandi dal-paċoċċu ta' raġel ħajaqli bili. Iwa, toħodi xek, ġirien, hi. Issa mel kuraġġ. Jienek kien ġrali wkoll. Għalli bilek? Le, li btielu. Imma nifmek. Niftakru jibkiju għal-fuq. Ma kienx moment li ġabu dan l-automatik tal-qrar kieku ma kont inkun naf xejn. Kornuta, kontenta. All right, hey. How can I help you? Bouquet. Okay. Big, All right. biggest. All right. Naħseb it-tara naqra kbir. Jien nara kbir. Mel nxtara blok nimrieħ f'nofs wiċċek. Isek dejjem is-suq wara trailer. Shit, very nice, my biggest. Yes. Huh. Keep the change, my friend. Keep the change. This more expensive, ta? More expensive, but da. I can miss the Fury. Mela, how much the flowers? Rajt kbir, ux. Għazzam li daħħada temmen. Ma jena fuq il-nisa ta' il-ġidi fuq. Tiderint, għabdik gwejja akbar dik il-fjura. Saħallina mill-fjura, jien kif nider. Tajjeb, ma nsax nifhem x'għamilt ħażin inti. Ma qlibtiliex, ux. Ma tarax naqleb bal-mala tiegħi daqs kemm inħobba over my dead. Dead missierek, dead body rittajt. Det mejja ta' ignoranta. Inti ma tifhimx, għax inti n-nisa moħħok biex tmur magħhom mhux bħal infittex ir-relations. Relationship. Xib vapur, ignorant. Insomma, inti meta tkun f'relazzjoni, tiġġieled mal-mara ma tkunx naf għalfejn u ħafna drabi ma jkollokx tort u tittaqbad u tajt sorry. U mbagħad wara sorry tagħmel ħbieb wara ħbieb tieħu waħda tvelven. Hekk li tagħmel. Issa, ħana li xinawnu, sakemm jiena mmur nirranġa żwieġ, inti mur arranġa li fuq dak il-van narax ħaġibli peress li splodejtuli gustos. Ara, issa ngħidilha, aw qalbi all right, kemm ili ma narakum tija daqqa ġudarak, bum! Insomma, le ma tantx ħadħu pjaċir. Jon kella, aw qalbi kemm ili mrak intija l-fjura u mbagħad nagħmel bħal gentleman, iġbila naġġela miżerja. Aw, octopus, sorry. All right, yeah. Si, ti voglio parlare. Parlare? Me? Pupa parlare? La tua pupa, c'è un altro pupo. Jem naf li jem pupu xbera, sni pupu xbera, Aj, ma kemmu għabne dal-octopus. Ma ġej. Ejja, Willi, jekk għamil nitkellmu x'flax għandi konferenza jiena. All right, kemmini ma narak. Biex ifjurik, kemm ikkera, dit qabdek id-dwejja kif tara. Għabdak id-wajja, dik tujura. Insomma, batta jrib ċej, Insomma, Willi, jekk għandna nitkellmu, ejja nitkellmu għax jiena maġġa dal-waqt irid nitlaq. Sorry. Sorry ta' xiex sorry. Ta' xej, ma nafx eżatt għalfejn ngħidlek sorry, ma nafx għamil ħażin, mhux xorta għed ngħidlek sorry. Issa, għannaqni nintreda waħda u mbagħad il-lejla ngħidha tajba u nerġgħu niġu ħbieb. Inti min tista' titnejjek bija, fimt? Qed tgħidli sorry x'taf li għandek tort. Int qed tintaqa' minn Merimi wara dari. Min, jien! Bis-serjetà ta' jien daqs kemm inħobbok u nirrispettak. Ma tarax nagħmellek xi ħaġek lilek bis-serjetà ta' naħliflek. U sob, int m'għandekx daw il-tal-Staple Service hawn bħal James Bond. Secret Service. Abbadhom, għajdulhom isusu warajja, ħatara kif jien m'għandi faħam miblulu tara kif jien mod nagħmel xejn, issa tara. Ibżax ħalli fidi ta' x'hekk se nagħmel, issa mbagħad naraw min għandu raġun jekk hux int jew jien. Tlaqt jiena. Ti devo parlare. Xi tittajli, Ejja, inti ġej? Mura x'mejak taħal, dik mejak tisfoga mu. Che brutto.
sekkera dell-ostrina fjura. Rajtuħ il-video li għadni kif battilkom fuq WhatsApp. Laqqu lil kulħadd. Taku, imwaħħal. Sa xiġri, daqsek. Sa xejħi, dak kwart oħra jibda l-qrar. Aħna kunu relax, nieħdu kafe u l-parruċċani jibdew jeqerru awtomatikament. Middi għala ħata f'daħ wahdu dak. U jekk jinqala xi ħaġa, skemm nafdhom daw l-affarijiet tal-computers jien. Jiena Fader Robert, nafda l-kompjuter u ma nafdax lilek. Imma sur kappillani, ismani nara. Dajx, Fader Robert. Jimma nidaj xi ħasra. Issa rridu naraw x'sa jkun il-pass li jmiss. Illi ma mmur nimxin. Jien minn duk l-tfal ma xinsib ċans. Mux bħal raġel dak isib ħin. Tatalliħ dan il-ġim, mux bħal nisara xieġmil. Aħna l-konvent għanna l-ġim. Ġili namel xi sija tajba. Ġili nisforza. Imma bejnietna, ġili nara l-qaddisin. Tarom. Pero jista' jkun, għax ikun pinġi ma' saf. Iwa, nikkonċentraw ftit. Mela aħna sissa irnexxielna noħolqu kriżi bej il-Willy u Darlene. Issa l-pass li jmissu li naħarqu iktar lil Prim Ministru kontra Anne-Marie u naraw fi xi wassal, x'taħsbu? Intom fimtu x'irridu nagħmlu? Mhux eżatt. Mela b'xi mod irridu nlaqgħu lil Willy ma' Anne-Marie. Noħdulhom ritratt u nibatuh lil Prim Ministru. U mbagħad naraw x'inqala minn hemm. Fader Robert fejn? Ma nafx, jattart. Għarajin kont l-ewelta? ċenu jiġri għaw? ċet namlu? Qed nistennew il-Fader Robert ħalli nqerru imma t-tardja mill-lider mhux soltu. Fader Robert mux ġej. Jaqaw, inqabal f'xi ħaġa, keċċeħ nisqof. Mux li kien jaħasra jkeċċeħ l-isqof, mux li kien. Imma ara, illum il-qrar ħajsir b'mod automatiku. Ejja tippruvaw. Ejja. Mela, ejja. Tibda inti Richard? Jien? Ejja, mela, ejja. Ok, ibda inti. Għafa start. Merba, ejjibna x'ismek. Ejja, jgħidu x'ismek. Richard, dinja, l-10 darba li rrejt dir is-sena. Jinduna, rajtu? Liema kwandament ksirt dir id-darba. L-ewwel ma jkollokx għandna ieħor It-tieni la semmix l-isem tallab fil-pass. Għaf xinu jiġi? Ejja, jara kif taħdem ara. U min qed iqer? Richard ta' Gillian. Jekk jogħġbok, ħafas li ma kmandament jinkiser. Inti għażilt la tiżnix. Jema minn dawn għamilt. Nistajba xillu la xejn dan kemm jgħajjed? Għamilt sess waħdek, jew ma ħaddieħor. Int għażilt sess ma ħaddieħor. X'għamel dak? Is-sess ma ħaddieħor. Dik ħadotlu. Daffar kemm il-darba ksirt dan il-kmandament. Għamilt adulterju mal 111 darba, penitenza, 850 salva reġina u trid tiskuża ruħek mal-mara tiegħek. Issa jħossni ħażin. Grazzi ta' li qerrejt fil-parroċċa ta' Sant Antni. Il-kmandament la toqtorx, żgur ħaniksru! Ma sena millek. Kemmu tajjebux. Imma da jaffelik mal-kjollu dal-bicċa ġeġġaw. Immint kemm int kodar da? Kemm int kodar inti ma temmix f'dawk l-affarijiet awtomatiċi? Na inti vera ta' il-ħin kollu tittara kif ħadd ikkontrarjani lili. Imma nafx qed jiġri lek inti ta' int qed tibża li ħadd ispiċċa mingħajr xogħol. Loser! Fader Robert. Mux taw fil-kjut,
Ma tarax minn għandi għal-bidnejk biss. Fimni, nifmek naqra fuq għadi, ħanejdex namlu. Erġe fil-5. Jek naraw li kun għaw panika u flok nuqdu għaw nqerru nieħdok tqer ximkien ieħor, tajjeb? Trid immorru spa. Spa. Għax hemmhekk tkun bla żarbuna, allura ma tkunx tista' ttini. Inna nixxejkjaw nofsija u għal xej ma waqa. Ifhem, il-dak it-tifelek ħatibqgħu tixxejkjaw. Ħatwaqgħulu moħħu naħseb jiena. Diffiċli tridkom. Isma', narilkom tixxejkjaw dal-ħin kollu ma sibtu xejn. Jiġifieri it-tifel klin m'għandu xejn jew. U jien ma nafx ta, imma da minn dal-bliet kollha. Propju ma dejmar jintefa' mat-tifla tal-ispettura. Imma inti fejn ittu jkun jaf illi di omma spettura, da skemm kont taf inti illi da ommu tnaddaf. Ommu tnaddaf. Mela il-mara tiegħek kienet tnaddaf. Jien kont naħseb illi mara li qiegħda ma' raġel tal-kalibru tiegħek qatt ma ħadmet. Sakemm ma qabada taqlibilu ma dalija da issa, kienet tgħidlu li tmur tnaddaf għand il-ħabiba. Polizija kien. Għazit għadda l-ċajda. U inti, għalfi għandek l-inkwiet, mela inti għadċellift subajk mal-ġustizja. Min jien? Ma tarax. Min daqsek, memx ħaġa nistaqsu. Raġel sieq, wux vera, santantnina. Ejwe sanaqtawa. Dal-iktar jekk kellu xi mikrofonu waħħal u semaw xi konverzazzjoni tagħna. U jkunu semaw xi ħaġa kriminanti. Mela l-anta kadaħja. Tija kadaħja? Ajwa, jassra. Għajċu ċat oħra u naħsadilek. Issi vera mara tinħasad, Nemru ma ngħid xejn. Tidu ħelwa? Mhux issa. U hija toqter daħħa ftit. Tit waħda toqter daħħa. Naħseb ġiġaġ partner da biżejjed illum. Għandek raġun. Ara, mem, xi kultant it-tfal m'għandniex kontroll fuqhom. Xi kultant jagħmlu affarijiet li laqqas biss nistennew. Għajt lejli, għamlet li waħda t-tifla. X'għamlet li? Ma nafx, taf? Ma kif tajjini. X'se nagħmlu? Ara, naf li bħalissa tiderkera ħafna. Min, it-tifla tal-madam? Ħelwa tant miskina. Jo, stennet nafmek, naħseb tiġmaħ il-mistira, mhux vera. Ara, mem, jien kont qed naħseb min jaf forsi nippruvaw nieħdu l-pożittiv minn dan ħaġa. Nagħmlu xi mikrofon fil-ġaketta tat-tifla. Forsi nkunu nistgħu nirrekordjah fil-fatt, għax taħseb, Ġenju inti, nagħmlu mikrofon u maħħal mal-ġaketta tat-tifla. L-importanti li ma tkunx taf bih it-tifla. Fimtuni? Fidejna, mem, fidejna. Għandna mikrofons. Ma naħsibx li għandna. Ma naf min jista' jkollu. Min? Fabrizio Vaniello, tafu? Nafu, ifhem. Għajdu. Waħħaltlu mikrofon ta' mal-ġaketta. Laqqas tenduna li qiegħed hemm. Proset Willy, kienet idea tajba ħafna. Is-sinti taħseb illi Ferdinand ħajjel beż il-ġaketta li ħatejlu inti. Ferdinand jagħmel, li ngħidlu jien. Issa tara, good luck. Il-Willi għaklu darni. X'trid ngħidlu? Ngħidlu li qiegħda miegħek. Issa ma tarax, mela aħna nifilħu għal xi skandlu ieħor, ma speċjali bħalissa bil-protesti li huma għaddejjin. Għandek raġun. Imma tittifhem li jiena nimmissjak. U nixtieqek li tkun tiegħi b'mod uffiċjali u issa la taf li l-Willi qed iħawwad. Mod Fred. Isma', ġini ħsibx nistgħu nagħmlu dik ix-xieħa biex titlaq mid-dar ta' ħaddingli. Ħej, jena jekk ġejja xi bomboħra insuni lejli m'għandix iktar vannijiet. Fil-każ qabdu użaw il-karozza tal-pinjek u bekk diġà sprodut minna. Ejja, naraw kif nitkellmu fuq il-karozza tiegħi, għax dik għandha valur sentimentali. Kienet tuża ommi. Kienet tommok, mela zed bħal ommok għax għandha l-mili, Rati għadik. Rata? Isma', għataw issa. Tafu x'inhu voodoo? Mela ma nafx. Taħsibni għal-jorant jien. Voodoo, dak id-dublett li jilbsu tal-balett. Voodoo.
Le, voodoo mhux dak tal-bale. Voodoo jkun jisu balet. Voodoo huwa bħal jisu mamul, iġeluk tagħmel li jridu huma, jew li jridu bik huma. Għanna din il-pupa u kull ma nkunu rridu huwa ftit ċar minn ta' dik ix-xieħa u nwaħluh magħha. U mbagħad li nagħmlu l-pupa jiġri fuq ix-xieħa. Iżu bir-remote. Eżatt. Ħallu fidi. Jekk tridu xar minn ta' dik ix-xieħa, ħallu fidejja. Għax where there's a Willy, there's a way. Remmu. Father Robert, id-deċidejt illi wara dak li nqala nerġgħu morru lura l-qrar konvenzjonali, Naħseb aħjar jien, għax b'dak l-apparat ngħidlek ħankissru nofs parroċċa. Kelli raġun. Kelli raġun? Għar inti veru, azzjonitek ħażina inti ta' inti għalla ħares tużaħ dak l-apparat, għax twaqqalu l-batri mill-ewwel kiku, ħanejdlek. Daqs kemm isib lek nubiet. Hello? Ejva. Ejva tal-extinguisher, so. Aw, ġej, Iva, ġej l-knisja, ġej l-knisja, ġejem. Extinguishers. Knisja. Father Robert ġej biex nqer. Inta f'xi extinguishers għal knisja? Jien? Ejja, mur poġġi. Father, erġajt nibt. Għajdi. Imma dik mux t-zarbuna tijak? Ija, taf xi raġunajt. Dejjem noqgħod naqla tiegħi, imbagħad biex naqla tiegħi, meta jkolli waħda ħendi hawn biex naġġel iktar ħafif. Issa jgħidli. Però dan id-dnub ma nafx hekk hux tiegħi. Jew ta' ħadd ieħor. Inti għajduli, issa naraw tajjeb. Taf li hemm dik l-anzjana u l-pipe irridu toħroġ mid-dar? Dik tal-kokkaw. Issa Ivana provat tollja bid-dar kollox. Bil-bomba. Bomba? Bomba, Iva. Inta bil-bomba? Iva. Dak jiġi attentat taqtil, taf. F'dan il-każ, tista' bħala penitenza tini slima u qaddisa? Le, f'dan il-każ għas iż-żarbuna biżżejjed. Taf xi għajdu, għajn bajn, sinna b'sinna otem! Fader, x'qed tagħmillu? Xej, xi nagħmillu, xej, ġast inti l-penitenza tal-qrar. Għaw kemm għawdla, ma? X'ġara fil-knisja? Aqasbet l-emenda dan kollu? Nakjuri kemm il-darba tiġi l-quddies, Ivana, inti għalhekk. Għandek raġun ta' għax l-aħħar darba li ġejt il-knisja intenzjonalment. Konna għadna bil-lira Maltija, tajtu skurfina 50 cents. X'għandkom bżonn? Għandna bżonnok. Insuni li għandi x'intom tagħmluli? Ajwa! X'kienet di? Għajn bajn sinna b'sinna, Ibnalla mhux imnieħer b'imnieħer, Fader, għax kieku kien diġà għamek. Iridu tmurant il-hairdresser, najt li għandek appuntament fil-5. Mela jiena murant il-hairdresser, imma murant il-hairdresser. Ma konx, immissa sejjer, najt li ta' fil-5 u trid ġibinna xar dik l-anzjana. Xar dik l-anzjana xa? Biex nagħmlu it-tutu. Voodoo dak mhux tutu. Voodoo! Voodoo! Le, jiena il-voodoo u ma t-sataniċi jiena bħala saċerdot ma nista' qatt naċċetta li nagħmel minn daw. Żgulli le. Eżaġġiet, Fader, kif ngħidlek jien. Where there's a Willy, there's a way. U Fader, tidgħix. Ma nidgħix. Għal-issa jina u inti nżommu daqxejn il- Xieġmi, I like it very much.
Sorry. Sorry ta' xi sorry. Naraw kif nitkellmu fuq il-karozza tiegħi. Dik għandha Għajtlu l-lajn, x'kienet di? Għajn bajn sinna sinna. Tajjat. X'kienet dik għajn bajn sinna sena? Sinna b'sinna xil-sina sina. Għaxem mekfu b'da zarbu ma tkunx tista'